Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, ġbarna hawnhekk madwar l-artal biex niċċelebraw l-Ewkaristija l-laqgħa tagħna ma' Ġesu f'jum il-mulej. Ġesu jidħol fil-qalb tagħna u aħna nsiru ħaġa waħda miegħu. Il-liturġija tal-kelma tal-lum tkellimna dwar il-fidi. X'inhi din il-fidi? Mulej katrinna il-fidi fil-qalb tagħna. Biex inħejju ruħna tajjeb għal din l-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu li aħna midinba u nitolbu maħfra lil Alla ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-siet, bil-kliem u bil-għami, billi ħallejt id-dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob sa Marija dejjem Verġ, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira. Lej Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, għarf Alla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna li għaliex inti waħdek qaddis, twaħdek mulej, twaħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom l-qdisa tal-lum hija b'suffraġġju għar-Ruħ Alana u Marija Merċija. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħu ilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuqna nitolbuk il-ħniena tiegħek billi taħfrilna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tatina dak li ma għandniex ħila nitolbuk. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li jwallhom jekk jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Mulej kemm sendum nokrob għall-għajnuna u int ma tismax, jew ngħajjad vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turin il-ħażen u int qod ħares lejn ħtija. Quddiem erda u vjolenza, hemm it-tilwin u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli, ikteb id-dera onqoxha fuq tavolozzi hekk li jkun jista' jħaffef min jaqraha. Għax id-dera sseħħ meta jkun waqta, tistenna sa ma tintemm u ma tqarrax. Jekk hija ddum ma tasal, int stennija għax tiġi żgur ma tiddawwarx ma tasal. Araħ, jinfena minn mhux ruħu sewwa, iżda li il-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' rat il-ħajr, nannulu bajjat ta' feħ, ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew inqumuh u nixteħt qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal meriba bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Ngħidu flimkien, issimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom.
Qari mit-tinitra ta' San Pawl Apostolu lil Timotju. Aziz, infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal sidna, anqas minħabba fija priġunier tiegħu, imma qsam miegħi tbatija l-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi, fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li għammar fina t-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej. Il-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem, din il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, l-apostli qalu lil Ġesu kattar fina il-fidi. Weġibhom il-mulej kieku kelkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda, kontu tajdu lil din is-siġra tat-tut inqala u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minnkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrad jew jira. Meta jidħol mill-għalqa xi jgħidlu? Ejja issa u oqgħod għall-ikel jew lesti li x'niekol, ilbes il-fardal u newwilli sa ma niekol u nixrob jien u imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajr lil qaddej tal-li jkun għamel li jordnalu. Hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bidna. Jekk konna attenti fl-ewwel qari li qrajna mill-profeta Ħabbakuk, ma nafx jinxeq rajta sibt li l-nifsi f'dak li qed jgħid il-profeta jgħid hekk: mulej kemm sandum nokrob għall-għajnuna u int ma tismax, jew ngħajjat vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turini l-ħażen u inti toqgħod tħares lejn il-ħtija. Qudiemi erda u vjolenza hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Jaf kemm il-darba fil-ħajja tagħna insibu ruħna f'diffikultà, forsi anke niġu f'dan is-santwarju nitolbu l-Madonna u nagħmlu sewwa, nitolbuha tenna u nitolbu tinterċedi għalina fil-mumenti diffiċli tal-ħajja tagħna. Għaliex qed ngħid dan? Għax din hija l-fidi. Il-fatt li kollha kemm intom qegħdin hawn illum huwa għax temnu. Però l-fidi mhix daqshekk faċli li nifhmuha għalkemm hija sempliċi biex nirċivuha. L-ewwel punt li nixtieq nqasam magħkom huwa dan: m'hemmx fidi mingħajr imħabba. Tnejn li jħobbu l-xulxejn
jibdew jafdaw il-xulxejn aktar ma tikber l-imħabba. Meta tonqos il-fiduċja jew il-fidi f'xulxejn, jibda l-inkwiet. Din nistgħu napplikawha għal ħajja tagħna mar-relazzjoni ta' Alla. L-apostli qalu lil Ġesu mulej, mhux din, sorry. Kattar fina il-fidi. Għamlu sewwa, aħna lil Ġesu mi jaf kemm inġennuh niġbdulu l-mantellu nitolbu affarijiet, kultant affarijiet redikoli. Jien ġieli sibt lili nnifsi nitlob qed nara partita futbol mulej għamel jirbaħ it-tim tiegħi. Bħalli kieku l-bambejn ħajmexxi l-ballun biex jidħol fil-lasta. U ninsew nitolbu l-affarijiet l-iktar importanti. Mulej katrinna l-fidi, mulej għamer li nħobbok aktar. Issa, San Paolo jgħidilna li l-fidi tiġi mis-smieħ tal-kelma talla. Aħna biex nsiru nafu lil Ġesu ma nistgħux imorru niltaqgħu miegħu għax dak għadda dak iż-żmien meta kien fostna Ġesu. Allura biex nsiru nafu l-Ġesu l-uniku mod jew li naqraw fuqu. Anke persuna li tkun mietet biex issir taf min taqra fuqha. U biex nsiru nafu l-Ġesu għandna il-kelma tiegħu. Iktar ma nkunu nafu l-kelma tiegħu, aktar ħatikber il-fidi tagħna. Il-fidi tagħna mhux ħad iġi xi pakkett ta' Alla mhux ħajjiġi tik pakkett jew jibgħat xi janġlejlek hawn il-fidi iblaħħa jew ħad tidħol fik. Il-fidi kif qedtilkom tiddependi mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Bħalma koppja tikber fil-fiduċja ta' xulxejn mir-relazzjoni ma' xulxejn. U biex nikbru fil-fidi f'dan id-don, irridu nsiru nafu lil Alla aktar. Irridu nkunu aktar familjari ma' Alla. L-apostli quddiem Ġesu u talbu il-fidi għallhom m'hemmx għalfejn ikolkom ħafna fidi. Kulħadd għandu xi ftit fidi għax qegħdin hawn aħna, daqs żerrija tal-mustarda. Ma nafx rajtu hix iż-żerrija tal-mustarda. Iżgħar minn ras tal-abra. Ġesu jgħidilna biżżejjed ikolkom dik il-ftit fidi, l-importanti li l-fidi tagħtkom tkun qawwija. Tħalluha tikber fil-qalb tagħkom, tafdaw fija. Għax din hija l-fidi ta' li nafdaw f'Alla. Waħda mill-affarijiet li nixtieq u qed nitgħallimha bil-mod li jiġri f'ħajti jista' Alla ħares qatt nintaqa' ma' marda, kulħadd għandu xi ftit marta. Jista' Alla ħares qatt ikolli inkwiet fil-familja. Idu niftakru illi minix waħdi. Ġesu miexi miegħi, il-profeta Ħabakuk ma kienx qed jarah il-Ġesu f'dak l-inkwiet kollu. Imma hemm kien Ġesu. Meta tonqos l-imħabba tonqos il-fidi. Tiftakru żminijiet ilu konna ħallu ċefetta fil-bieb. Għax konna nafdaw aktar il-xulxejn, kenna aktar fidi f'xulxejn. Illum qed ngħixu f'soċjetà illi kważi nibżgħu nafdaw il-ġaħat. Kważi kultant aqqas tal-familja ma nafdaw. U dan huwa ħażejn eżis ħuti. Għaliex naqset il-fidi għax m'hemmx imħabba. Għax naqset l-imħabba bejnietna, naqset l-imħabba fiż-żwieġ, ma nafdanx il-marti, ma nafdax il-żewġi. Għax m'hemmx imħabba. Ġesu qalilna jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien, ħanimxi magħkom. U dan kien ħarsu lura fil-ħajja tagħna nindunaw. Jiena bdejt nifhimha din il-fidi jiġrulek ċertu affarijiet fil-ħajja. Illa tibda tinduna illi Alla qiegħed miegħek għal volja ma taraħx jew ma tħossux anki fil-mument l-aktar diffiċli ta' ħajtek. Darba meta kont imsifer l-Italja xi ħbieb tiegħek il-ħabib tiegħi Ludi li kien imexxi s-sinagoga. Kien il-qassis tas-sinagoga. U kien jistidinni sikwit imur id-dar miegħu, id-dar tiegħu niekol miegħu. U konna nidħlu f'konverzazzjonijiet
fuq il-knisja, fuq il-lud. U dan kellu tifel ma kellux aktar minn 3 snin. U aħna ovvjament bħalma jiġri lilkom tibda tpaċ il-kbar u ninsewhom it-tfal. U dat tifel idur mal-mejda u jgħajatlu l-missieru u laqatni għax kien qed jgħajatlu bil-lingwa ta' Ġesu, Abba, pa. Kif qalilna Ġesu, meta titolbu pa, missierna. U jdur mal-mejda pa u jiġbidlu għal-sied pa. U insomma wasal biex nitlaq jiena u qegħdin fil-kuritur biex noħroġ u kien hemm it-taraġ. U jiena wara sirt nafax qalli missieru. Dan apparentament missieru kien jirrakkontalu xi storja, itellu fis-sodda jerfew, itellu fis-sodda u biex jorqod kien jirrakkontalu xi storja u jaqralu xi storja. U dakinhar ovvjament kien sar ħin għall-irqatu dat-tifel rid il-missieru jitla' miegħu. U missieru qed ikellemni u qed jarah mill-ġemp ta' jneh li t-tifel fl-ewwel 4 tarġiet tat-taraġ jgħidlu Abba, ejja speċi ejja ħanam. U dat-tifel fid-daqq u l-ħin xeba. U jtir mit-tielet tarġa u missieru jduru jilqgħu. U hekk dak il-ħin hekk x'fiduċja kellu dak it-tifel li missieru ħajilqgħu. Imma għaliex kellu din il-fiduċja, x'kellu l-imħabba, għax kien jaf li missieru iħobbu. Għax kien jaf li missieru mhux ħajħallih jaqaf l-art. Alla volja ma kienx ħares kien qed ipaċ miegħi, imma jaf li missieru kien moħħu fih ukoll. Ġifieri anke aħna meta nesperimentaw bħal profeta Ħabakuk, jien ma nafx jiġrilkom xi jiġrili, nitlob u ma qed isemmek ħadd. U tgħidlu fejn qiegħed u jien ġieli nirrabja miegħu. Ngħidlu nitlob għal xejn, isek m'intix tismani, però ġisu jgħidilna qiegħed magħkom. U punt ieħor nieqaf fil-Vanġelu tal-lum jirrakkontalna parabola Ġesu ta' dak il-qaddej li jagħmel xogħlu u jgħidilna servi inutili. Aħna m'għandniex għax niftaħru jekk għandna għamilna xogħolna, għamilna dak li suppost nagħmlu, għaliex? Hawnhekk tidħol l-imħabba wkoll, għax is-servizz magħmul b'imħabba, is-servizz magħmul b'imħabba u akbar minni. Jiena bħala saċerdot, is-servizz li nagħti mhuwiex biex jien niftaħar bih u nimla rasi, għax jiena qiegħed hemm mas-servizz, jien m'għamil xejn li fid-dmir tiegħi u dan napplikawh fil-ħajja tagħna kollha, fil-familja. Ir-raġel li pretendi jullum il-mara u kolla ximmur għax-xogħol issa għamilt big deal. U għad-dmir tiegħek, bħalma għad-dmir tiegħi li nagħmel xogħli ta' qassis. Ma ħallux Ġesu qed jgħidilna l-umiltà, kemm hi importanti l-umiltà fil-fidi. Biex nikbru fil-fidi, irridu nkunu umli. Maħniex ikbar mis-servizz li nagħtu. U Ġesu dan jagħmilulna ċar. Hekk ukoll intom meta tkun tagħmlu kull ma tkunu ordnati jgħidu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Eżis ħuti nippruvaw ngħixu. Il-fidi tagħna minn hemm tikber ta' rridu l-ewwel nħobbu lill-Alla, l-Alla nħobbuh billi nisemgħu il-kelma u naqraw il-kelma tiegħu. U l-fidi tingħatalna rigal, għax fejn hemm l-imħabba anke fil-koppja tikber il-fiduċja, u fejn hemm il-fiduċja ikun hemm l-għaqda, ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa ħalli flimkien nistqarru qudiem kulħadd il-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissen mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissen u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu. Sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu, fit-tielet jum għamil beluwit skont il-kodba mqazza.
tal-assema u jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispirtu Santu li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda għal-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet ħajja ta' żmien li ġej. U Jeżis nitolbu lill-Alla l-fedeltà għas-servizz tiegħu biex jisoqilna nkunu magħżulin mill-imħabba tiegħu aħna u ntennu ngħidu ħares il-Knisja tiegħek mulej. Ħares il-Knisja tiegħek mulej. Biex il-Knisja tkun l-għalqa tad-dwieli li tagħti frott għas-salvazzjoni tal-ġnus kollha nitolbu. Ħares il-Knisja tiegħek mulej biex il-progress ekonomiku f'pajjiżna ma jkunx kawża ta' inġustizzja ma' minnu l-aktar dajjef biex jistanew il-ftit nitolbu. Ħares il-Knisja tiegħek mulej biex inti tagħti l-faraġ lil dawk li tilfu l-eżis tagħhom f'xi disgrazzja jew waqt fuq il-post tax-xogħol nitolbu. Biex aħna nikbru fil-fidi tagħna lejk mulej u nkunu verament nies li nafu nħobbu nitolbu. Biex aħna ngħixu l-vokazzjoni tagħna nisranija b'impenn u nifhmu li għandna responsabilità li waslu lil kulħadd għas-salvazzjoni nitolbu. Sir ġustu ħanejn inti tħares dejjem il-Knisja tiegħek la titlaqx l-għalqa tad-dwieli li ħawwilt l-leminija tiegħek imma kompli ħarisa u ħsieba biex tagħmel il-frott ħalli imlaqma fi Kristu id-dilja vera twassal il-bnedmin għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Itolbu ti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti għas-sakrifiċċju li ġibnielek hawn imwaqfa b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-mistieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfu lubna l-fuq niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tagħder u tħenna l min jintilef minn fejn ikun iġġarrab it-telfien twasslu għas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bil-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek inqimu l-kobor tiegħek
fl-imkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom intennulek u ngħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċitu, is-semawit u l-art mimlija l-glorja tiegħek, sanna fil-ogħla tas-semawit, kbirek minn ġej f'isem il-Mulej, sanna fil-ogħla tas-semawit. Qaddis tas-sewint Mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Siedna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes. Tibqa' tiġbor għalik poplu biex mitluħ ix-xemsa senżula issirlek offerta safja. Għalhekk Mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Siedna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li feħinata għalina ħaj il-ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu wara l-ikla, ħaj il-kalċi, radlek il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk Mulej, għana nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija jibnek f'dina u tal-qawmien mit-tluħ tiegħu glorjuż fis-sema, għana li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek, ara fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu, nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġini Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli u l-martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk Mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li nksibt għalik. Ilqa bit-tieba u t-talb u x-xewqat ta' din il-familja miġbura hawn li jintritta tinġabar hawn madwarek. Għader missier ħanin li l-ulida kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtejn, mod partikolari li nitolbu għal-ruħ Alana u Marija Merċija, tolbuk Mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek
fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Siedna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'fidi dik il-fidi li nitolbu lil Ġesu jew nitolbu t-talba li għallimna hu stess u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mlej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Li Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nagħlilkom islim, natikom islim tiegħi la tħarisx neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li intrid fiha, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kien jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Dem ta' Kristu.
Nirringrazzjawk Ġesu ta' din it-qarbina, nitolbuk tatina l-fidi li jint qatt ma tħallina. Hekk bħala ringrazzjament wara tqarbin ngħidu tliet avvameriet il-Madonna biex tkompli tkatrilna l-fidi. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba, nitolbu. Atina Alla li tista' kollox is-sakramenti li bihom tqarbilna jkunu ikel u xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu b'fidi qawwija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.